Jiena Michael Vellaħaber u dawn huma d-design sekonda tiegħi. Dentist imma sirt awtur. U sirt awtur f'kombinazzjoni u naħseb bis-saħħa tal-papa. Drama hija katina, titlef waħda minn dawk il-ħoloq jispiċċa kollox, però żgur li l-impennu l-aktar ħoloq importanti. Silta mużikali li ħatibqa f'moħħi żgur hija silta mużikali li ktibna l-Dreams iddedikata lill-Missier u l-aħħar waħda li għamilna bħalissa li għadha friska f'moħħni li hija Tanoli. Aktar possibilità li jinħolqu finanzi biex joħolqu l-opportunità li l-min ikun irid jipproduċi jkollu s-saħħa li jipproduċi b'ċertu kwalità aktar milli qed nagħmlu s'issa. Meta nkun id-dar, il-ġeneru l-infittex huma dawk li jirilassawni, dak li ma rridx naħseb. Ma tantx nieħu pjaċir nara l-prodott tiegħi biex nistrih, sinċerament. L-aktar frażi għawċija li tiġi f'moħħi bħalissa u għaliex tgħid sa ngħidilek kien qalili jkaħħal meta tlajt l-ewwel darba għawdex u kien qalli nawguralek ħaġa waħda biss li tlaqat ġi x-xebgħat tajbin biex titgħallem u tiftaħ għajnejk għax kien jarani qalbi tajba wisq allura kien jgħid da sajbati eventwalment. Issa biex nirrakkonta jilek blawċi sa tkun da xej diffiċli għalija, għaliex sinċerament qatt ma tgħallimt nitkellem blawċi. Il-ġeneru li nixtieq nikteb qatt ma kelli ċans diġà huwa plottjat, però ovvjament sfortunatament jirrikjedi ħafna finanzi, allura ħajkollu joqgħod daqsxejn fuq l-iskaffa. Huwa ġeneru ta' familja fejn jidħol ċertu element ta' onuru mħabba li mbagħad ovvjament joħolqu konflitti kbar.